F'dak iż-żmien Pilatu sejjaħ lil Ġesu u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut? Ġesu wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok? Jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi? Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja, x'għamilt? Ġesu wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, il-għases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int Sultan? U Ġesu wieġeb: Int qiegħed tgħidu, jien Sultan. Jien għalhekk twilit u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. San Ġwan imur aktar il-qudiem minn dak li jiktbu l-Evanġelisti l-oħrajn biex jafferma l-istqarrija ta' Ġesu dwar li huwa re. Pilatu jinterroga lil Ġesu minħabba dak li l-Lut kienu xlewħ dwaru. Ġesu ma ċaħax li huwa re u kien jaf li se jmut preċiżament minħabba li huwa il-Messija u r-re magħżul minn Alla. U spjega lil Pilatu li minkejja li kien re, is-saltna tiegħu ma kienitx ta' din id-dinja. U ma ġiex biex jistabilixxi saltna fuq din l-art, imma saltna spiritwali li bija jirbaħ l-qlub ta' dawk in-nisa u r-ġiel li jisimgħu il-kelma tiegħu u joqogħdu għaliha. Din is-saltna ma għamlet l-ebda sens għal Pilatu għax hu la kien jaf dwar Alla veru u lanqas dwar it-triqat tiegħu. Din is-silta tal-lum tkompli billi Pilatu jistaqsi lil Ġesu dwar x'inhi l-verità. Ġesu wiegħed lid-dixxipli tiegħu li jekk huma jibqgħu fil-kelma tiegħu huma jarfu l-verità u l-verità teħlishom. Din insibuha f'Ġwanni kapitlu 8 versi minn 31 sa 32. Kif nistgħu nkunu ċerti li Ġesu huwa dak li huwa stess jistqar, li ben ta' Alla u s-Salvatur tad-dinja. It-tifsira vera tas-saltna ta' Ġesu hi rrivelata biss meta hu jintrefa' l fuq is-salib. Fil-bidu tal-ministeru tiegħu Ġesu jispjega lil Nikodemu b'dawn il-kliem: Bħalma Mosè refa' is-serb fid-deżert, hekk meħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem, ħalli kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Din insibuha fi Ġwanni 3 versi minn 14 sa 15. Permezz tad-don tal-fidi, Alla jarrafna biex aħna naċċettaw li hu vera li Ġesu ġie biex isalvana bħala s-Salvatur li ġie biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. U inti lil Ġesu tqisu bħala s-Sultan tiegħek? Il-mulej ħalaqna mingħajr il-kooperazzjoni tagħna, imma ma jsalvanix mingħajr il-kooperazzjoni tagħna. Itħallih isalvak illum
biex ikun jista' jsalvak għal dejjem fl-eternità meta jiġi ħajsaltan għal dejjem fuq kulħadd? Mulej Ġesu, inti sofrejt inġustizzja u abbużi b'imħabba għalija. Permezz tas-salib tiegħek inti fdejt id-dinja u irbaħt il-maħfra u r-rikonċiljazzjoni tagħna ma' Alla Missierek. Atina l-kuraġġ ħalli aħna naslu dejjem dak li hu tajjeb u naħarbu dak li hu ħażin. Għażiża Marija, int li lilek għażlek biex issaltan miegħu bħala s-sultana fuq kulħadd, fuq il-ħlejjaq kollha. Atina l-grazzja li waqt li nħarsu lejk nagħmlu kuraġġ ħalli aħna narfu li wara t-taħbit ta' din il-ħajja għad ukoll insaltnu miegħu fil-glorja. Amen.